Ta' kuljum qegħdin naraw xeni tassew xokkanti. Ex-qal René Rossignol, fotografu Malti li bħalissa jinsab fl-eqqel tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna u li ta' kuljum qiegħed jara l-ħerba li ġġib magħha l-gwerra filwaqt li qed isegwi wkoll id-diversi massakri li ħallit warajha l-armata Russa. Warajja hawnhekk instab it-tieni mass grave. Sissa għaluli bejn illum u l-bieraħ ħarġu 60 katavru minn dik it-trench qed taraw warajja. Warajja eżattament hawn tim Franċiż, forsi wkoll smajtu bih fl-aħbarijiet li dan intbagħat mill-gvern Franċiż biex jinvestiga il-war crimes. Il-ħaddiema qegħdin ineħħu il-katavi li jew kollha minn ġol-art, wieħed jaraw kif inqatlu, jieħdu ritratti u l-evidenza kollha li hemm bżonn jerġgħu jitpoġġew fil-bastijiet u mbagħad jieħdu għal burial normali. René Rossignol ilu l-Ukrajna għal madwar ġimgħa fejn segwa mill-qrib il-perikli li ġġib magħha l-gwerra, speċjalment għaċ-ċittadini Ukreni li qegħdin jinqabdu f'nofs il-battalji. Warajja għaw din il-karozza li fuq miktub dak it-tekst, ovvjament jien ma nistax naqrah. Dika hemm sinjal li inti ma tistax tersaq lejn dik il-karozza għax dik hija booby trapped. Booby trapped vodri fiha jew majn jew kif tiftaħ il-bieba il-karozza tisplodi. Badan kollu fl-Ukrajna René mhux biss qiegħed jara l-biża li qiegħda ġġib magħha l-gwerra iżda wkoll it-tama f'għajnejn il-poplu Ukren, tama għar-rebħa fuq it-truppi ta' Putin. Waħda mill-ewwel wafqiet tiegħi ftit mili biss il-barra minn Kiev, hawnhekk qegħdin fit-triq prinċipali li tagħti minn Kiev direttament għal Lviv. Mhux il-bogħod laqqas mill-bordura mal-Belarus. Hawnhekk l-armata Russa għaddiet minn hawnhekk biex dak iż-żmien ġimagħtejn ilu kienet it-triq tagħha biex tidħol lejn Kiev. Però hawnhekk sabu reżistenza qawwija u kif taraw tilfu l-armamenti kollha tagħhom. Hello mill-villaġġ ta' Ivankiev, dan il-post huwa biss 50 km il-bogħod mill-frontiera tal-Belarus. Dan il-post kien wieħed mill-iktar postijiet li sofra. Biex inkun eżatt, dal-post għamel 40 ġurnata taħt il-kontroll Russu. Kif din taraw illum hawnhekk il-market ġa miftuħ, in-nies mixjin mat-triq u l-ħajja ftit ftit ġa bdejja lura għan-normal. Jurgen Xerri, għal Net News.